Ġow inaugurati 73 vettura, inġenji u makkinarji kolla elektriċi li se jibdaw jintużaw mid dipartimenta t-tindif u l-manutenzjoni wara investiment aktar minn 7 miljon euro kofinanzjat minn Fondi Ewropej dan il-makkinarju blaqwa teknoloġija tal-prezent huwa kompletament neutrali mill korbonium Dawn l-inġenji ġew inawgurati wara li fl-aħħar ġimgħat il-kampanja nazzjonali blisem ta' nżommu natif flimkien. Dwar l-importanza dan l-investiment għan jistkellem ma' direttur ġenerali ta' d-departiment Ramon Degwara. Jaħdem makkinarju li automated u huwa parti minnu bil-robotika. Għedin introduċu fissu fil industrija tal-indafa dawn ir robotik ukoll kol sa' biex n-tejbu l-efficienza. Robot jistajħdem kemerit fil-ġurnata ta' u dan huwa komplement mal ħidma li għamlu l ħaddima għana kolla madwar il-pajis. Ovvjament l-akwa teknologija għedin eh, nistennew illi ikonna effiċienza ikbar, nkun waktar effettivi, effettivi, eh, sabiex pajizna jkun dajem iktar nadif u mantenut f'kull ħinta l-ġurnata. Il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo sostna li dan l-investiment joffri aktar kwalità f'pajizna u sostna li dan u investiment bla preċident. Dan l-investiment li n-dajna l-lum li laħħa 7 miljon euro ser wassal biex ikonna nazjiet effiċenza u iżjiet effettivita fl-indaf publika ta' pajizna. Sew jekk miex il pjazzet jekk miex it-toroq, jekk miex postijiet oħrajn pubbliċi fejn hija responsabilità ta' divizjoni ta' tindif manutenzjoni, naraw li ikollna l-aqwa possibbli biex kwalità għasnin il ġejjin Il-segretario parlamentari għal-Fondi Ewropej Chris Bonnet, l-u prezenti, tenna li dan l-investiment jew l lan tal-gvern li l-fondi Ewropej fa fafur il-ħajja tan nies kuljum. Dan huwa investiment illi jolqot fil-qalb ta' dak li l-iskop tal-fondi Ewropej. Il-fondi Ewropej biħ natwaw il-politika tal-gvern. Il-politika tal-gvern netmur fuq il-qalba l-ekonomija iktar ħadranija, il-protezzjoni tal-ambjent, il-protezzjoni tas saħħa u l mmorru għan kal għal tiktar teknoloġika digitali. Prezenti u kol segretarju il-Sekretarju Permanenti n Tony Sultana, li s-sosna li dan l-investiment favur l-ambjent u kol se jipproteġi l-ħaddiema.